Inti ma tirbaħx l-elezzjoni ġenera biex twettaq il-programm ta' ħidma tiegħek bris il-poplu meta inti tajt jgħat hemmhekk biex isservi, isservi l-poplu mill-oppożizzjoni va bene, imma mbagħad iktar importanti inti li jkollok il-fiduċja tal-poplu tawielek tawk is-saħħa tal-poter f'idejk biex imbagħad il-poter flimkien mat-tewmi tiegħu ir-responsabbiltà tiegħek inti tagħmel انت تجيب القدم البنسرة لحيار كواليتا تهيا الشتادين تانا عليك تريدو البوتر بيش تجيب الكواليتا تهيا احيار الشتادين تانا انت يتأيت لي مسا تستنى بيش الرابورت يجي دسكوس سبتمبرو إز دات تجي عندك شي أفريد فاسك جيب انت اتخارس لي الدسكوسيوني دوا رابورت التلفاسر قبل Jiena ċertament ma' sħabi jekk ikunu ħalajk. Kont l-eżekuttiv iddeċidew li ħajkun hemm xi workshops li ħajbdew jiddiskutu r-rapport settembru. Imma le jiena ngħid diskussjoni interna għandha tibda qabel, kulħadd għandu jivventila ġa l-ideat, imbagħad naturalment titwessa iktar id-diskussjoni, però rridu nitilqu aħna wkoll bl-ideat tagħna ħalli niffokaw u nagħtu direzzjoni id-diskussjoni lejn xi hija għandha tmur. Ilha għala ngħidu dan. Di diskussjoni messa ilha li saret ukoll, parti sinifikattiva fir-rapport ta' 2008 hemm fejn siltu mir-rapport li ma ġiex pubblikat tal-2003 ir-raġuni l-għala tilef il-Partit Laburista l-elezzjoni tal-2003 u li kieku tieħdu l-miżuri rimedjali ħadna l-miżuri effettivi hemmhekk probabbilment ukoll ma konniex naqgħu f'dal-fost li waqajna fl-2008. Ġifieri hemmhekk ġa għandna indikat x'kellu jsir u ma sarx. Mela hija ma nistennewx iktar. Jiġifieri għalmenu dak li kellu jsir hija ħanfittxu nagħmluh ħalli from day one aħna nimxu l quddiem. George, inti bħala mexxej tal-Partit Laburista, xi tkun l-ewwel priorità tiegħek? L-ewwel priorità tiegħi ġaħat illi nibdew fuq dal-programm ta' ħidma li nġibu l-aqda lura fil-partit. L-inklusività. Li l-ħin kollu nsemmu fil-kampanja. L-inklusivita mhux bil-paroli u rajnija anka fil-kampanja elettorali għax jinniħu pjaċir ngħid. Minkejja x'toqgħod tajt il-medja tal-Partit Nazzjonalista u tibni item u news item waħda fuq oħra, ħana mexxejna kampanja elettorali u li nispera tibqa' hekk sal-aħħar ġurnata bejnietna l-kontestanti kellna kampanja elettorali li by and large kienet kampanja nadifa, kampanja li ċivili ħafna. Nispera narġa' ngħid li tibqa' hekk sal-ħamis u l-ġimgħa ħalli immedjatament nibdew għalhom it-triq immiddu ħa ngħid espressjoni inxamru l-kmiem ħalli nagħmlu dal-programm intensiv ta' ħidma kbira bisfieq il-partitarji tagħna u l-pajjiż tagħna. Kif ser nexxilek twa ta' il-politika nazzjonali tal-partit jekk inti tkun mexxej u l-Partit Laburista jkun fil-gvern? Il-Partit Laburista sa jgħid minn qabel anka jena fiċ-ċokon tiegħi fil-manifest tiegħi għax nemmen li għandha tkun tajt il-linji gwida ħanajtek li naturalment irid jiġu. Ma issa mhux temmen kif approfonditi. Eżgur, approfondit. Twattaq mbagħad fil-gvern. Inti wkoll mill-oppożizzjoni, pereżempju, nagħti miżura li ma tant semmewha u ma tantx qabduha. L-ambjent illum tela fuq il-quċċata tad-diskussjoni u jrid jitliktar jien ngħid fix-xhur u fis-snin li ġejjin. Per eżempju għandi miżura konkreta hemmhekk kim nizla fil-manifest illi tajt isma' fi proġetti kbar ta' natura straordinarja fil-pajjiż u naf kemm qajmu kontroversi u kulħadd jaf kemm qajmu kontroversi fil-pajjiż ejja nfittxu bejn il-partiti kollet ngħid jien anke l-alternattiva l-alternattiva demokratika u nsemmilha minn hawnhekk għandha wkoll kredenzjali kbar fil-qasam ambjentali ejja naraw infittxux aħna u jiena sa naħdem biex ikun hemm dal-kunsens fil-pajjiż. Ħalli aħna mhux li l-poplu tagħna ħlief kontroversi fuq miżuri ambientali u proġetti ambientali ma jiġix rinfaċċat u mbagħad protesti u l-NGOs ejja nisimgħu x'qed jgħidu l-NGOs illi tant sirna llum sensittivi fuq dal-kwistjonijiet ambientali. Ġifieri qed ngħid b'mod konkret anke mill-oppożizzjoni. Illa għaliex dak li qed nemmen u dak li nixtieq li nwettaq jiena li qed ngħid l-oppożizzjoni trid tkun fil-Parlament u anke barra l-Parlament oppożizzjoni mhux biss soda fejn għandha tkun soda imma utili. Utili għal poplu tagħna, mela trid tkun kostruttiva
trid tkun kredibbli.